Il-maġġoranza tan-nies isibu il-ħalib lest fil-kartuna għand tal-ħanut. Iżda waqt festa ħalib il-pubbliku kellu l-opportunità jara il-mod kif jittieħed il-ħalib mill-baqra. Dan hekk kif għar-raba' sena konsekuttiva saret il-festa ħalib fil-Gharghur. Wieħed seta' wkoll iduq prodotti magħmula mill-ħalib, mhux biss ikel iżda anke ħelu. Kejk minnhom li kien għax-xiri kellu għan filantropiku. Il-kejk kien wieħed kbir ħafna u l-qlieħ mill-bejħ tiegħu kien bris pottino kers. Attrazzjoni oħra kienet mawra frazzett tipiku tal-baqar tal-ħalib. Fl-istess waqt saret ukoll attività agrikola bl-isem ta' Frott il-Bidwi Mġarri fiz-Żebbiegħ. Din l-attività tiġi organizzata ta' kull sena mill-Kumitat tal-Knisja tas-Żebbiegħ. Bosta nies attendew għal din l-attività ta' ikel tradizzjonali Malti, fejn kien hemm wirja ta' frott, xejjex, ġbejniet, għasel u prodotti agrikoli oħra. Aktar divertiment inkluda wirjiet ta' karettuni armati, bejjem tal-irtsiet, karozzi, fotografija, mużika tradizzjonali u anka pitturi. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes kien preżenti fiż-żewġ attivitajiet fejn żar il-wirjiet differenti u spjega l-importanza li għandna nagħtu lil prodotti lokali u kemm għandna napprezzaw u nirrikonoxxu x-xogħol tal-ħaddiem.